Però l-lum ħaniklu healthy. Tara. Illum għana il-sushi. Part il-boros li rajt għamban. Le, dak xaġġo. Illum ħaniklu sushi, mamma, ma t-stejdu lejn il-Mattajos. Għawnek, ismani, għalissa ta' xenu, il-11 neqsi 9 minuti bej wieħed u jħor jek għandela roċtajja. Ġifiri, il-ġuħ jibda jgħamil tijaw. U id-drawiet dak li huma, Angela, jekk inti eżempju programmata, drajt, illi fil-11 jibda ġej il-ġuħ, normalment fil-11 ħajibda ġej il-ġuħ u inti tkun tittikol. Issa, ejja naqbad naqra mal-floor manager per eżempju, illi naf li għandu dak il-boros. Le, dak mux tiegħu minn Mux tiegħu jiena hekk qalu li forsi żbaljat. Anyway, jekk dejjem jidra per eżempju illi jixtru ċertu ikel minn fik ieħor, issa ġurnata wara l-oħra di, ġimgħa wara l-oħra ara differenti tagħmel. Jekk minn l-oħra, jibda jkun hemm xi bħal dawn chefs bravi li għandek, illi jippreparu lu xi ħaġa ħafifa pereżempju, jew jġib xi lunch iktar bin, ara ġurnata wara ħarġ differenza ħajħalli. Verament. U għandek se nagħmlu waħda mir-riżoluzzjonijiet tagħna. Jekk se jiġu chefs u ma jsajru nixħilti mhux se ndaħħalhom fis-studio minn Jannar ikkalla jrid. Daġ bil xi ħadd jagħmel search fil-bastijiet l-ingredjenti. Għandi d-direttur muħi mistieħbi, ġifieri iva. Minn Jannar hekk se nibdew. Proset ħafna. Issa, ejja nitkellmu anke fuq drawiet li huma aktar regolari apparti fiex kien nikol u ma jkollx. Bħal pereżempju fiex kien norqod u fiex kien inqum. Għajdli x'għandu x'jasam. Naf li xaħat bħaxefs għal din ħaġa ħatkun possibli għalihom. Fis-sensi li idealment sabu għanġa illi aħna norqdu u nqumu fl-istess ħin. U tajli għalfejn. Għax meta għamlu hekk, normalment ikonna qisu ġistina programmat għal mod kemm ikun enerġetiku, għal kemm jistrieħ fil-għaxija u dawn affarijiet. Allura, x'nagħmlu meta nkunu qajmin imbagħad ħajjaħdem ħafna aħjar u ħankunu ħafna iktar produttivi u nħossuna sew. Drawa oħra kbira hija illi jiena naqbad ngħid isma' daw it-tliet darbit fil-ġimgħa mill-inqas, idealment ikunu erba' u aktar ta' biex niftehmu. Pero daw f'dak ma jitolli xejn. Għandi klieta f'dak il-ħin. Il-ħamis f'dak il-ħin u f'dak il-ħin għandi l-exercise. Kif jiena slotjajt il-ħin biex immur ma' tfal nixtri u biex nwassal ir-raġel emulaw jiena hekk ukoll slotjajt il-ħin. Għax il-verità inti semmejt il-mara illi għandha tfal għandha raġel aħna nsibu ħin għal kollox għal kulħadd. Però sfortunatament l-affarijiet vera bżonn jużi tagħna nħalluhom l-aħħar jisna nwarbuhom fil-verità. Għal min ma semax programm anka ta' ġimagħtejn ilu Angela, ħan nirrepetija. Menti kol xi funtana, bħal funtana dej revi. Tajjeb di tabiħa, ixel, tagħmel ilmu, kulħadd imur jieħu ritratti. Vera. Tajjeb kulħadd jitfa' il-flus bir-rivers hekk. Biex jerġgħu mmorru lura. Għax aħna hekk nitfgħuhom il-flus, nagħmlu hekk xewqa, u ħafna minn dawk ix-xewqat li nagħmlu biex nerġgħu mmorru nżuruha. U kieku il-funtana, ma jkunx hemm ħin li jgħidu isma' ħin. Dal-ħin ħajsir il-maintenance. Ikun laħaj jmorru turisti. Dak li ma jafx kur ħajsir. Dak il-flus jina naf jiġru għom għandikulna naf darba fil-ġmajja u darba ma nafx. Qabel kienu ħallu għom għandikun riċentament teħreru. Jiġru għom xaħġa. Issu montanja flus jiku għafaj. Isma, aħna għet nsemmu il-fundanna d-dejt revi, għanna tritorni. Per eżempju, emmi, ma laħbat ma tritorni, grazzi li fakartni. Dik tritorni kiku għat ma jitsir la maintenance. Għara kim ġit sabiħa ġifiri, kella tiqaf għal-ftit għazmin. U għek irdu namlu għahna. Nafx bħalek. Illi jek inti ħadħal il-ħsieb illi iktar nibqa' dejja, iktar ma nsefter, daw l-affett nismaħħu kuljum, għax nsefter wara l-familja u jiena dejjem immalihom u dejjem inwassalhom u niġri. Jekk inti mhux ħadd tieħu break għall-maintenance tiegħek biex inti tissaħħaħ, tisbieħ, tħossok aħjar, ma tistax tibqa' isservi laqqas tal-familja. Dik hija xi ħaġa li tiftakru għax di mhux għalik biss tagħmilha. Jien ma naħsibx li kont qiegħed ma' meta konna qegħdin nitkellmu anki ma' Anne Rose li kienet qiegħda ma naftit il-moment ilu, tkellimna dwar l-ansjetà, tkellimna dwar nies li jiddedikaw ħajjithom għall-morda li jkunu qegħdin magħhom fil-verità waqt li kont qed titkellem inti kont qed nirċievi xi SMS u qed jgħidu li kemm hu diffiċli illi laqqas jaħlulek ħin għalik innifsek. Nies jintlew bin-nervi skont u minħabba l-istress li nkunu għaddejjin minnhom. Ġifir, dan huma affarijiet li jingħaqdu flimkien nakkumulaw kollox u mbagħad miskin jew miskina int. Spjegajta preċiż u fil-fatt l-ansietà isa warning sign tajjeb il-qed turik li jisma' xi ħaġa trid tinbidel. Jien hemm xi ħaġa frekwentament li qed beżżani jew minix nagħmel illi għandi bżonn nieħu parir nitkellima għax dik tajbda għax dabel nostor kollox ġofija ma ħansolvi xejn. Nitkellima biex nara x'se nagħmel. Però semmejt li l-ansjetà suġġett tal-qalbi ħafna. X'inhuma l-aktar affarijiet illi ħajjejnuk biex timmaneġġa anke l-ansjetà? Ix-xemx. Li inti toħroġ literalment għall-arja, li inti tħallat ma' nies oħrajn, li inti titkellem u affarijiet naturali normali illi aħna normalment maħniex qed nagħmlu. Ma dik il-marta dar li forsi qed tarana llum, illi forsi tagħmel flodijiet hekk ġurnata kullha waħedha. Bil-kemm tara l-arja ta' barra, ma tieħux nara xemx, ma tiċċaqax naqra. Kif nista' nippretendi jiena illi il-magna tiegħi taħdem sew jekk mhux iħaddimha u inti li għandha bżonn. Jew kif nista' nippretendi dak ir-raġel forsi llum qed jaħdem fuq il-laptop għadej gas dawn u xogħol biss. Kif tista' pretendi li taħdem qalbek li tkun qalbek tħossok sew jekk inti ġurnata bil-qiegħda ma ċċaqlax.
Ġisem għadu bżon jitċaqlaq Ekku. biex tħossok tajjeb. U da bħal kollox, li t-tieq ġismek ħajati kura. Hemm xi ħaġa anki issa li qegħdin vera viċin dawn il-festi li nafu kemm ħajkollna okkażjonijiet xi wieħed jista' jagħmel biex jibqa' jiftakar biex nipprevjenu anki ċertu sitwazzjonijiet. Taġen, mela, l-ewwel qabel kollox ħanfakkar li huwa żmien żgħir. Mela dak li jkun ma jgħidx tisma' x'jiena dal-mili ħassat kollox, il-ħwejna x'għamilt bidi kif għax-xaqta. Ejja ġa ġimgħatej minn sena. Issa, jekk nagħmlu l-kontra. Però Matteos, ġmatejn minn sena ma jekk ikollok l-okkażjonijiet mingħajr ma trid se taqa' Ekku. se tara ċertu weekend Eżatt. u kollox jitla'. M'għandix Jiġifieri dubju. kollox fih il-bis tiegħu. M'għandi dubju, u jekk inżommu perspettiva, jekk ngħidu jekk jiena f'dawn il-ġimgħatej, żbalja jaqra mhux ħażin. Però hija mbagħad il-bqija tas-sena qed noqgħod ħafna iktar b'700 għajnejn npoġġiha hekk, ir-riżultati ħajġu. Issa, importanti ħafna wkoll nifhmu kunċett ieħor illi aħna qed ngħidu fuq ġimgħatej mis-sena. Ma nistax ngħid jiena ħanam il-ġimgħatej sew u sew ħarbta, għalfejn qed ngħidlek. Mhux Għax jaqrob is-sajf għandha l-assa ma jdumx. U bdew ngħidu ma doffi, eleb. Kif jasal l-Easter nibdew naħsbu għas-sajf. Panik imbagħad bad nippretendu dak li nakkumulaw is-snin f'ġimgħatej jew xarej jitlaq kollu. Li huwa impossibbli. ħażin. Għax ismek, kif tellaħħom il-mod, il niżilhom il-mod, kellha ħafna side effects. Xtidli anki għal dawn id-dieti li huma fat diets. Jiġifieri jaqgħu min jagħmel hekk 3 ijiem minna li se jitnaddaf dawk it-3 ijiem inqas xi 2 jew 3 kilos u mbagħad niklu xi ħaġa inti tkun tidħol fl-ibsa tikol xi ħaġa u ġibhom mill-għada. Ekku, ara, hemm affarijiet li medikament ikunu bżonn jużi, però normalment ikunu medikament bżonn jużi, mhux għal ċikku l-poplu. Jekk ċikku poplu jagħmel żmien twil, eżempju, ejja ngħidu li semmejt li jumejn tlieta li mhux ħadqad-dinja, dan hemm min jien naf ikollu bżonn nagħmel jumejn tlieta, forsi għax anke jkollok naf influenza jew xi ħaġa, daqshekk ma ħadqad-dinja. Imma jekk tagħmel speċjalment il-ġimgħat f'xi sistema ta' ikel illi fiha inti qed tnaqqas dak li jgħidu proteini, karboidrati u xaħmijiet, issa l-kema xaħmijiet u għat nitkellmu fuq pereżempju lejn ta' żibbuda. Aħna qed insajru salamuna. Salamuna, għandu Jiġifieri ċaħmijiet salamuna tajbin. għandu għoli Ekku. fl-omega 3 ma nafu li l-omega 3 xaħam tajjeb Allora, għalina. pinġib eżempju dejjem bil-karozza, x'il-karozza xebaħ ħafna ma' bniedi f'ċertu affarijiet. Hija għandha bżonn l-ilma, iż-żejt u l-petrol. Ma tistax tgħid naqs lill-petrol, ħanżilha l-ilma, ma solvejt xejn. Ġismek l-istess. Jekk inti trid tibqa' maquda mhux jibqa' jiddendel kollox, pereżempju, trid tara qed tiekol iżejjed proteini biex il-massis tiegħek tibqa' hemm. Jekk inti trid ikollok l-enerġija, trid tara qed tieħu biżejjed carbohydrates, għal ngħidu aħna xi ftit patata, il-famuż frott pereżempju, xi ftit ta' ġin. Għatik enerġija btibqa' dejja. U x-xaħmijiet, kruċjali għal pereżempju għax-xar, għall-ġilda, għall-intelligenza, għall-moħħ, kif jaħdem għall-memorja, għall-għada, mal-ġogi, kollha bżonn jużi. Ma nafx ngħid pereżempju jiena il-ġogi jużawni, mela ħanieħu iktar patata, għamot tal-kelma qed terġa' tipprova ngħidlek, irid ikun hemm bilanċ. Minn kollox, dik bħal dejjem. Issa, fundamentali drawa oħra Anġela, illi jiena nidra nkun assertiva. Għandna naqleb biha għaġej il-milit. Bir-rispett kollu lejn kunjata, lejn il-mami, lejn nana. Jekk jiena kilt biżejjed, Sibtek semmi l-Rosi. ir-Rose inselmila. Nselmula minn hawnhekk Rose, il-kunjata ta' Matteus, nselmu. Selmila ħafna. Jekk inti ġbajt, jista' jkollok u ejja l-aħħar, oħra xi għalija. Inti ġismek, inti ħata jiġbeħ. Jekk jiena on Christmas Day nibqa' ngħid iva u mbagħad ta' sonku dwejja okkupat, biex Christmas Day għalija hi. Xuġieħ. Vera. Ela, jiena ħanejdra le, tieħu għalik, intejt. Biżejjed għalija, għax wara kollox jiena ġismi rid ngħidbih, mhux ħatex biħi. Orajt, issa posta għatin mill familja tiegħi, għax dramni. Tajjeb ġili ġifieri anka, kważi li jaqbżu minn inti ma tagħux minn Pero ma tafx nidlek jiena. Kuna assertivu. Illum hekk qed inħoss nisni l-avukat ta' xitar. correct. Imma ċertu affarijiet bnin insibuhom fi żmien il-miliet biss, ġifieri li tieħu ftit u timmodera ma nkunux qed nagħmlu ħażin. Għaxej, u fil-fatt qed nitkellem fuq iż-żejjed jiena, illi jekk inti ġbajt. Għafaw ġela xqrani medet. Le, ma sabiħ, jina dejjem ngħidlek il-kuxjenza tiegħi, allura grazzi anki ta' dawn il-ftit feelers hekk tad-dina kull 15 biex iżommna f'posta anki ftit qabel dawn il-festi li ġejjin. Grazzi lilek u jekk ma niltaqgħux qabel, ngħid grazzi anke lit-tim li ndekaw għandi tim hello u nsellem lilkom jaran. Jina l-istess Matteo saħna ħanitaqgħu jekk rajt anki fil-ġimgħat il-ġejjin biex inkomplu niddiskutu anki dak il-bżonn li kull wieħed waħda minna għandna speċjalment li żgur għamlinna ħafna ġid anki għal saħħitna l-eżerċizzju u forsi affarijiet oħra li għandna nagħmlu biex nibbenefikaw minnhom. Grazzi. Grazzi lilek. Lili, dan qed nħammur fiċ-Ċina għaliex ir-riħa tfuħ ukoll ġejja minn ġol Ċina aħna raw ftit x'qed jiġri. Bdejna sushi. Però jiena xammit, okej, sajjarna għax kont qed inxomm ir-riħa